Il-ħadd wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza r-raba' mass meeting tal-Partit Laburista għal din il-kampanja elettorali li sar fi vjal 21 ta' Settembru fin-Naxxar. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat tkellem dwar dak li kien ippubblikat il-ħadd filgħodu mill-gazzetti The Sunday Times u Malta Today. Qal li The Sunday Times irrapportat kif il-Gvern u l-Ministru tal-Finanzi sentejn ilu diġà kellhom f'idejhom id-dokumenti dwar il-Kummissjoni tax-Xiri taż-Żejt, iżda dawn intefgħu fi proċedura burokratika dwar taxxa li sal-lum għadha ma ġietx konkluża. Joseph Muscat staqsa x'informazzjoni kienet ingħatat lill-awtoritajiet. Possibbli l-Ministeru tal-Finanzi li kien responsabbli wkoll mill-Lena Malta u mix-xiri taż-żejt ma ġieħx moħħu l-ebda possibilità ta' passi oħra. Kif jista' jkun li l-Gvern ikollu dawn id-dokumenti kollha u ma jieħux passi dwar kummissjonijiet saħansitra meta l-Ministru tal-Finanzi kien responsabbli wkoll mill-Lena Malta u mix-xiri taż-żejt? Il-mexxej Laburista qal li minn dak li ħareġ il-ħadd filgħodu fil-gazzetti l-inkwiet ikompli jiżdied. Dan wara li l-ħadd filgħodu il-gazzetta Malta Today irrapportat li politiċi saħansitra ingħataw rigal. Joseph Muscat qal li quddiem dan kollu ma jistax ikun li l-unika reazzjoni ta' ħaddieħor tkun tewdin u attakki fuq il-medja indipendenti li qed tagħmel ix-xogħol tagħha. X'inhuma dawn ir-regali? Min huma dawn il-politiċi li ħadu dawn ir-regali? X'taw rura għal dawn ir-regali? Ma jistax ikun li l-uniku reazzjoni ta' ħaddieħor kienet tewdin u attakki fuq il-medja indipendenti li qed tagħmel xogħla. Ħbib tiegħi, irridu innatfu il-politika minn dan kollu. F'dan il-kuntest, il-mexxej Laburista reġa' tenna id-determinazzjoni u l-impenn ta' gvern ġdid favur tmexxija trasparenti. Ħbib tiegħi, il-proposti tagħna huma fuq kollox immirati għal politika nadifa. Irridu nnatfu mill-ġdid il-politika f'dan il-pajjiż, innatfuha min-negattività, innatfuha mill-korruzzjoni li hija t-taxxa li nħallsu l-kol kemm aħna. Ma jistax ikun li pajjiżna jonfoq bi 360 miljun euro fis-sena, pratikament miljun euro kuljum b'żejt, u jkun hemm min kien jieħu jew għadu jieħu il-commission.